Wara snin ta' tkaxkir tas-saqajn sa mill-2013, il-Gvern qed jipprova jħares b'viżjoni fit-tul u Roberta Bela preżenta dan billi jagħmel show sħiħ fi Pjazza Tritoni hekk kif il-ġimgħa filgħaxija l-Gvern dal-viżjoni sal-2050. Preżenti kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Eric Sborch u diversi mistednin distinti, hekk kif il-Partit Nazzjonalista rid iwassal messaġġ ċar li gvern ġdid iżomm it-tajjeb illi fiha din il-viżjoni. Il-Prim Ministru matul is-serata insista li din il-viżjoni hija kuntratt weda li l-Gvern qed jaħlef li se jwettaq. Fil-verità hi viżjoni mimlija b'wedi li fil-maġġor parti tagħhom suppost twettqu f'dawn it-13-il sena li għaddew. Dan fil-waqt li ironikament l-istess Prim Ministru li faqa lil pajjiż bil-barranin u wara li l-Bank Ċentrali bassar li 46% tal-workforce pajjiżna sas-sena 2050 se tkun barranija, stqar illi l-viżjoni se tkun imwettqa mill-Maltin għal Maltin. Mid-dokument imniedi spikka l-fatti li m'hemm ebda mira f'dak li għandu x'jaqsam trasport għall-massa u għal darb'oħra l-poplu huwa gwidat biex jistenna it-tħabbira tal-Ministru Chris Bonnet fil-ġimgħat li ġejjin. Il-Prim Ministru minnaħa tiegħu qal li se jiffoka fuq it-trasport tal-massa madankollu anke 5 snin ilu kien wieħed dan bil-proposta tal-metro illi baqgħet fl-arja. Robert Abela qal illi se jimmira illi swali jkomplu jimmassimizzawhom fl-Isptar Mater Dei għalkemm ma tkellimx bliema ħaddiema se jkun qed jaqdi lill-pazjenti. Għal darb'oħra spjega li se jsaħħaħ l-Isptar Ġenerali Tawdex, diskors li l-Awċin ilhom jisimgħu 13-il sena. Finalment il-Prim Ministru qiegħed serjetà, kontabilta u trasparenza. Ironikament waqt avveniment li l-Gvern ma setax jagħti garanzija illi żamm mal-baġit tiegħu, ċoe in-nefqa massima ta' 4.5 miljun euro. Fuq kollox dan id-dokument tal-Viżjoni 2050 sfortunatament jonqos milli jindirizza b'mod tanġibbli il-pern tal-isfidi tal-Maltin u l-Awċin, iż-żieda fil-popolazzjoni.